Merħba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha. Ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Jeżistu tliet tipi differenti ta' kif il-mezzi ta' trasport jistgħu jivvjaġġaw. Tiftakru li huma? Il-mezzi ta' trasport jistgħu jivvjaġġaw fl-ajru, fuq l-art, jew fuq il-baħar. U tafu li huma l-mezzi ta' trasport favoriti tiegħi? Dawk il-mezzi ta' trasport li jivvjaġġaw fl-ajru. Kemm nieħu gost inħares il-fuq fis-sema u nilmaħ xi ajruplan jew xi helikopter. Inkun nixtieq il-qija fuq jien ukoll. Kemm nieħu gost nivvjaġġa fis-sema u nara kollox żgħir taħti. Inti Ġieli tlajt fuq ajruplan? Ġieli ttawwalt minn tieqa ta' xi ajruplan? Jekk tittawwal minn tieqa ta' xi ajruplan, kollox jidher ta' sew żgħir. Id-djar isiru qishom tal-ġugarelli. Ara, tiftakru x'jgħidulu dan il-kulur? Ekku, abjad. Bl-ajruplan tista' tgħaddi wkoll minn ġo xi sħabha u mit-tieqa tara abjad biss. U tiftakru x'jismu l-persuna li suq l-ajruplan? Ekku, il-pilota! Ara, dan rocket li jitla fl-ispazju ħdejn l-istilel u l-kwieker. Son ftit, dak li hemm ġo fih, dak tetu. Hemm x'qed tagħmel fir-rocket tetu? Ir-rocket jibqa' tila l fuq fl-ispazju. Il-laħwa kemm hawn dlam u kemm hawn stilel li tebtbu. Ara d-dinja kemm tidher ċkejkna mill-bogħod tetu. Tetu qed jgħidli li vera tieħu gost għax tgħidx kemm hawn sabiħ fl-ispazju. Ara dan il-qamar tetu kemm jidher kbir mill-viċin u din satellita. Ara daqsxejn għaddejja meteorita issa wkoll. U kemm hawn pjaneti oħra qed tarhom. Tetu qed jipprova jxejjer. Forsi jinmħuh Żiżi u sħabha minn hawn. Imma hawn qiegħed il-bogħod ħafna tetu. Ma naħsibx li se jarawk minn hawn. Som daqsxejn. Hawn donnu hemm hekk xi ħadd u riesaq lejk. Tetu qed jgħid li dan jgħidulu UFO u fih ikun hemm l-aljeni. Tetu qed jibża għax qatt maltaqa' ma' aljen qabel. Dik Żiżi mhux aljen. Il-laħwa din kienet kollha ħolma tetu. Tetu kienet joħlom li qed jivvjaġġa f'rocket fl-ispazju. Ciao ciao, dar bohran il-awk għanna imma l-lum ser nejdu.